Nilqgħu fostna wkoll lill-mara tal-Prim Ministru Dr. Lidja Abela ġewwa in-Naxxar. Sinjuri, l-għodwa tajba insellmulkom nilqgħukom miċ-Ċentru Laburista tan-Naxxar. Insellmu minn hawnhekk lilkom kollha preżenti kif ukoll daw kollha li qegħdin iseguna permezz ta' Facebook Live. Nagħtu bidu għal din l-attività politika. Nilqgħu fostna lil Dr. Lidja Abela wkoll. Ekku. Mela nagħtu bidu għal din il-laqgħa politika għalhekk nistieden lis-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblika Deo De Battista. Bonġu Naxxar, bonġu Prim Ministru, bonġu Sinjura, First Lady. Dalodu qabel ġejt hawn. Rajt rapport tal-WHO, tal-Laqda Dinjija tas-Saħħa. F'dan ir-rapport kien hemm li hu kkalkulat li fid-dinja 5 miljun ruħ ħajmutu dis-sena. Jiġifieri wieħed minn kull 6. Bit-tipjib ta' mhux bil-coronavirus. 600,000 dis-sena ħajmutu passive smoking, ġifiri li toqgħod bil-qiegħda ħdej xi ħadd li jipejjeb. Infakkar li l-influenza staġjonali, ġifiri l-influenza tas-soltu, din dejjem skont il-WHO, toqtol bejn 300 u 600,000 ruħ fis-sena globalment. Allura għalfejn din l-ansjetà kollha fuq il-coronavirus. Għaxi marda ġdida, għandna figuri konfingenti, ma jaqblux, allura għalhekk l-iktar l-ansjetà tagħna hija ma nafux kif ħadd ivolvi. Iktar minn hekk, għax kull pazjent huwa importanti, għax in-nies mhumiex statistika, in-nies mhumiex numri. Għalhekk dal-gvern qed juri prudenza, qed nuru u nagħtu edukazzjoni bħal self-quarantine li toqgħod għalik waħdek, self-isolation. Bil-fors bħala tabib ngħid ħasil sew tal-idej b'mod metikolus u evitaw bewsal xejn. Iżda, flimkien naslu. Ġa kenna għax ħafna insew, ġa kenna epidemija simili l-H1N1 fl-2009, dak iż-żmien jiena kont għadni nifunzjona bħala tabib tal-familja. Kalla jrid jekk terġa' tiġi di bil-permess tal-kabinet jiena nagħti semi wkoll. Għandna qafas mediku b'saħħtu fost l-aqwa fid-dinja, għandna professjonisti, nurses, health carers, kemm mal-gvern kif ukoll fil-privat li huma tal-ogħla livell u ippreparati biex bis-sem ta' kulħadd nikkumbattu dan is-saram. Importanti li qatt tħallu l-biża' tiddeċiedi il-futur tagħkom. Għax hemm nitilfu l-battalja, mill-ewwel nitilfu l-battalja. Importanti li b'intelligenza u mhux blajdut u bil-pariri ta' nies tekniċi u esperti f'dan il-qasam nilqgħu għal din l-eventwalità. Nerġa' ngħid
għandna hospital staff, mimli professjonisti, nursing staff, health care professionals li huma tal-ola kwalità u preparati. U għandna tobba fil-privat u fil-health center u l-istess health care professionals li huma daqstant preparati u dedikati. Il-gvern ukoll ġa prepara isolation centers ġew identifikati biex ukoll nilqgħu għal din l-eventwalità. Mela, mhux bil-biża' jew blajdut iżda bl-intelligenza din ħaniġildula. Fuq kollox, dan il-gvern ġa ta' prova li kapaċi jeleb l-ostakoli u jqum għall-okkażjoni. Kif tafu, apparti s-saħħa ħriġna lil dan il-pajjiż minn limbu ekonomiku li kien jaffettwa l-istrati differenti tas-soċjetà tagħna. Kien jaffettwa kollox, mediċini, child care, jaffettwa pensjonijiet, minimum wage. Ħloqna ġid li jinħass. Tieħu gost tmur tagħmel id-door to door, illum tmur għand il-pensjonanti u tgħidlu għandek bżonn xi ħaġa, jgħidlek Deo għall-grazzja t'Alla għamiltuna sinjuri żgħar. U mhux biżżejjed ħanagħmluhom iktar sinjuri żgħar. Jien nara d-differenza bejn issa meta tagħmel id-door to door u l-2013. Qabel kont tidħol għand xi ħadd pensjonant u forsi ma jkollux biżżejjed dawl fil-kamra, ikollu qisu ċertu kesħa, kien hemm min saħansitra kien jgħidlek fl-2013 li ikun hemm ġranet fejn ma jkollx għax il-pensjoni mhux qed isservih. L-istess fid-door to door illum tinduna li tgħidlu għandkom bżonn xi ħaġa jgħidlek għand familja jgħidlek Deo għandi t-tifel irid ġob, tgħidu mhux qed jaħdem, jgħidlek le għax da id-deq jaħdem is-sibt u l-ħadd jew ma jridx jaħdem bix-xift. Għaw l-għażla, għaw ix-xogħol. U ma nagħtix tort il-ħadd, iridu kwalità ta' ħajja aħjar. F'settur ieħor, il-biraħ lura kont mal-Prim Ministru, iltqajna mal-ispiżjara. U jien għatlu lill-Prim Ministru, għatlu għandna problema, għandna nuqqas ta' spiżjara minkejja li gradwaw kull sena iktar mill-medja Ewropea. Minkejja li per capita għandna spiżjara iktar mill-medja Ewropea. Xorta għandna nuqqas ta' spiżjara. Il-Prim Ministru għalli dik mhux problema, żbieħ problemi hekk. Għalli anzi dik ġid li rridu ngħinuhom u nikkultivawh. Għax dan jirrifletti li tant kibret l-industrija farmaceutika li għandna bżonn dawn il-professjonisti. Dan hu il-ġid li jinħass f'kull qasam, f'kull stratt tal-ħajja. Robert qed ikompli inissel, jitrasmetti fiduċja, għaqda, viżjoni pożittiva u fuq kollox serħan il-moħħ. Dan huwa gvern li tista' tafdaħ. Jekk tqablu mal-oppożizzjoni, ma nistax nifhem kif jekk hemm xi ħadd mill-oppożizzjoni li tista' tagħmel il-paragun. Pereżempju, tista' tafda lill-oppożizzjoni xi ħadd mill-oppożizzjoni bl-ekonomija tal-pajjiż, tista' tafda lil xi ħadd mill-oppożizzjoni bl-edukazzjoni ta' wliedna, tista' tafda lil xi ħadd mill-oppożizzjoni fil-qasam tas-saħħa jew biex jaħseb fil-futur tagħkom u ta' wliedkom. Dan hu gvern li garantixxi konsistenza, kontinwità u serjetà. Gvern li ħajkompli jwettaq. L-oppożizzjoni għadha staġnata. Jagħmlu ħafna ħoss u xejn ċaqliq. La l-wara u laqas il-qudiem, pjuttost sejrin lura. Ishom karozza meta taqdilha t-tajers
u tibqa' fl-istess post. Ifakruni fil-parable of isms. Ma nafx qatt smajtu bihom daw il-parable of isms, ma komuni daw. Kont rajta fil-Chicago Daily Tribune di. Din hija speċi ta' parabola politika fejn inxebbaħ il-politika ma wieħed li kellu żewġ baqariet. Dal-gvern isu dak il-bidwi għaqli li kellu żewġ baqariet ammarhom u għamilhom erba'. Għax l-ekonomija tagħna irdupjajnija minn 7 biljuni għal 14 biljun. U issa qed inqasmu l-ħalib. L-oppożizzjoni wkoll isa dak li kellu żewġ baqariet, imma daw kiluhom, iddejnu fuqhom, għadhom qed jiġġieldu ta' min huma l-baqar, u issa qed jistennew il-ħalib. Aħna anki ċek tal-ħalib batna. Fid-dekasteru tiegħi, għan nirreferi ftit għaj, kifat komplejt kabbar il-qasam tal-farmaceutika, il-ġimgħa li għaddiet flimkien mal-Ministru tas-Saħħa emendajna l-liġi, din il-liġi li tara li il-medical devices, l-apparat mediku jiġi regolat bħal mediċini, dan b'riżultat li barra li jassigura il-ġid tal-pazjent ħajunħoloq iktar xogħol. Fil-qasam tal-cleansing komplejna bil-xogħol tagħna, minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja mill-qalb il-ħaddiema devoti nista' ngħid tagħna, mhux hekk biss, iżda bl-idea tal-Prim Ministru li issa m'għadniex issa qiegħed ma' Ġulja qiegħed magħha ġifieri naħdem magħha. Imma naqqasna il-fragmentation, biex ma jibqax iktar li til-leminja ma tkunx taf x'inhi tagħmel ix-xellugija, infatti għandna magħna fl-istess Ministeru hemm l-FTZD, hemm ukoll il-parks, hemm il-valleys, jiġifieri ċerti li l-ħidma tagħna ħatkun iktar effettiva, iżda mhux mingħajr iktar infurzar, dan wedulkom. Fil-qasam tal-konsumatur qed naraw u nkomplu nipproteġu drittijiet taċ-ċittadini, speċjalment issa li għandna dil problema tal-COVID-19. Dan kollu f'qafas ta' gvern b'idejat ġodda, gvern li ħajara li ħadd ma jibqa' lura, gvern li ħajkompli jagħmel suċċess biex feluq il-100 sena mitwaqqif tal-partit u bit-tmexxija qlija ta' Robert Abela inkomplu nagħmlu il-bidla biex nilħqu standards aktar għolja għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi ħafna Segretarju Parlamentari Dejo De Battista. U fil-fatt issa nilqa l-Ministeru tal-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar Aron Farrugia. Prim Ministru, Sinjura Abela, kollegi, naxxarin, grazzi tal-merħba kbira li tajtuna dal-għodu. Bibtijaj, fl-2013, resqin għall-elezzjoni ġenerali, il-Partit Laburista kien żmien tella diversi billboards. U għed minnhom kien dwar l-ambjent u kien jgħid so that the environment truly becomes a priority. Ġifieri li l-ambjent ta' madwarna verament isir priorità wara ħafna snin ta' telqa ta' gvern nazzjonista. Ma dak il-billboard kemm billboards oħra jitkellmu dwar l-ekonomija, dwar is-saħħa, edukazzjoni u waqsma oħra. U matul iż-żminijiet kena suċċessi kbar, tkabbir ekonomiku bla preċedent, semmieħ qabli il-kollega ħabib tiegħi Deo, ħloqna x-xogħol, ġibna l-investiment barrani, iżda lajta ta' ambjent aħjar baqgħet tidwi
f'idnejna. U da qatt ma ċħadnieh, niftakar budget wara ieħor. Prim-Ministru kien jiġi mistoqsi dak iż-żmien Joseph Muscat dwar l-ambjent sammu dwaru. Kien konna ngħidu illi iva rridu ntejbu il-ħidma tagħna fil-qasam ambjentali. U matul is-snin dik lajta komplet tidwi u tiżdied. Dik lajta Prim-Ministru tal-lum samaħħa. Wara ħafna snin aqqat l-ippjanar u l-ambjent taħt Ministeru wieħed. U jien dik lajta ta' ambjent aħjar. Illum nismaħħa ġurnata wara l-oħra permezz ta' diversi emails laqat li jkolli u allura nista' apprezza iktar dik lajta xi tfisser. Jien illum naċċertakom dak il-billboard tal-2013, illum sar il-mission statement tiegħi illi l-ambjent tassew isir priorità. X'hemm bżonn? X'inhu mistenni minni? Ħafna affarijiet. Fost oħrajn kif rajtu fl-aħħar 6 ġimgħat deċiżjonijiet diffiċli imma bżonjużi, viżjoni fit-tul, ħafna kuraġġ u enerġija ma daqta xejn bħal kumplament ta' sħabi. Ħati ħarsa lejn l-ewwel 6 ġimgħat tiegħi fil-kariga ta' Ministru responsabbli mill-ambjent, mill-tibdil fil-klima u l-ippjanar. Fil-qasam pereżempju tal-ippjanar jiena mill-ewwel tlabt reviżjoni għall-istrateġija għall-iżvilupp u l-ambjent, l-ISPED bl-Ingliż, Spatial Planning. X'inhu dan? Da bażikament minnu joħroġ huwa l-pjan fit-tul tal-pajjiż li minnu joħorġu il-pjanijiet lokali, il-master plans, l-action plans li għandna bżonn, u allura mill-ewwel ta' sinjal illi dak se nkun qegħdin nirreveduh. Imbagħad tlabna mill-ewwel li fl-iqsar żmien possibbli li tina liġi tiġi pubblikata il-Fuel Station Policy. Diversi kritika matul is-snin illi tawalna biżejjed u aħna tajna s-sinjal illi fl-iqsar żmien possibbli li tina liġi nippubblikaw din il-policy l-ġdida. U t-tielet imbagħad nibdew mill-ewwel konsultazzjoni dwar rural policy. Xi tfisser din? L-ewwel diżett ta' madwarna. U allura hemmhekk ukoll għandna l-fiat biex fi żmien li ġej mhux biss nibdlu l-policy imma nibdew mill-ewwel b'konsultazzjoni man-nies. Diversi laqat li kelli mal-periti, mal-iżviluppaturi l-ambjentalisti wkoll. Li l-koll kemm huma għandhom l-interess tas-settur għalihom għall-qalbhom. Pereżempju, tkellem dwar l-estetika li xtuqu naraw fil-binjiet ta' madwarna. Uniformità, disin. Ma fuq kollox bejna wkoll bl-infurzar li l-poplu Malti tant qiegħed jitkellem dwaru. Imur mill-ewwel imbagħad tal-qasam tal-ambjent, x'għamilna fis-6 ġimgħat illi ilna fil-kariga. Fuq dimnet saħħaħna l-awtorità tal-ambjent u tar-riżorsi, l-ERA. Fuq dimnet b'500,000 € ta' investiment fl-infurzar u l-compliance. Huwa importanti illi l-Environmental Watchdog ma jkunx biss preżenti imma attiv u proattiv. Għaliex kif qed f'diversi laqgħat oħra ħadd mul fuq mill-liġi. It-tieni mbagħad għal darb'oħra wara ħafna snin l-ERA għandha vuċi ta' vera fejn jidħol l-iżvilupp. Fil-laqgħat li jkollna mal-Prim Ministru u ma' ħafna oħrajn fuq il-mejda ma jkunx hemm bżonn jew biss il-Planning Authority, imma hemm il-watchdog ambjentali illi nisimgħu miż-żewġ naħat u mbagħad nieħdu d-deċiżjonijiet illi għandna nieħdu. It-tielet, numru ta' laqat fuq afforestazzjoni u nixtieq ningrazzja hawnhekk il-ħafna wkoll persuni li resqu biex jagħmlu CSR, investiment fil-pajjiż permezz tal-afforestazzjoni. U l-aħħar, u mhux l-inqas, l-urban greening kienet weda waħda mill-wediet importanti tal-Prim Ministru fil-kampanja tiegħu ta' mexxej illi nħaddru mhux biss ir-rurali imma wkoll l-urban ta' madwarna bħal Naxxar, bħal Ħamrun, bħal Marsa, bħal postijiet oħra. Illi dak illi it-tfal tagħna llum biex jaraw ftit aħdar iridu jmorru l-boskett u ta' qali dak l-aħdar aħna ntuhulhom fil-post, fir-raħal, fil-belt fejn illum jgħixu. U dak huwa l-qalbi ħafna u iva fil-ġimgħat li ġejjin se nħabbru l-ewwel proġetti. Issa ħandirizza kif jgħidu l-infant abjad fil-kamra, the white elephant in the room. Il-qasam tal-manager tal-iskart ninsabu in-Naxxar, mela ftit il-bot għandna wkoll il-faċilitajiet tal-Matab u tal-Allis u hemmhekk ukoll aħna ndirizzajnieh fl-ewwel 6 ġimgħat. Fuq qudiemnet bdejna mill-ewwel bi-strateġija li ħadd tkun preżentata fi żmien li ġej fuq il-qasam tal-iskart tal-kostruzzjoni. Għandna pjan fit-tul hemmhekk ukoll u se nħabbruh fi żmien li ġej.
It-tieni mbagħad ħadd konjazzjoni tal-isfidi illi għandu l-pajjiż. Fosthom ukoll il-budget elettorali illi għamilna fl-2017 u rridu nżammu magħhom. Fuq qudiemnet il-pjan fit-tul biex ma naħdmux b'management by crisis. Jiena kelli laqgħat ukoll Brussell fl-aħħar jiem fejn mhux biss tkellimt mal-Kummissarju Ewropew dwar din it-tema, imma wkoll ġibt l-assigurazzjoni illi fondi speċjali se jkollna l-esperti ta' Brussell jgħinuna f'dan il-pjan fit-tul u fi żmien illi ġej. Jiena llum inwedkom illi sal-aħħar tas-sena ħajkollna pjan għal management tal-iskart fit-tul definitivament għall-10 snin illi ġejjin. Se jkollna bżonn u se jkollna state of the art facilities, l-impjanti li pajjiżna tant għandu bżonn biex nilħqu mhux biss il-miżuri ambjentali imma wkoll it-thresholds illi għandna fir-riċiklaġġ u ambjent tajjeb għall-familji tagħna. Però sinjuri, jiena nixtieq ngħid illi dawn weħedhom mhumiex biżżejjed. Dak li għexna fl-aħħar mit-sena ma jistax ikun ngħixuh fil-mit-sena li ġejjin. Wara l-bżonn ta' bidla fil-mentalità. Bidla fil-mentalità minni l-ewwel wieħed minnkom mill-importaturi, mill-iżviluppaturi u ħafna nies oħra. Jiġifieri aħna rridu mmorru issa għal dak li pajjiżi moderni llum imxew għalih snin ilu. Jiġifieri il-reducing of waste, reusing u il-recycling. Huma kliem sbieħ, jinstemaw sbieħ imma jfissru deċiżjonijiet diffiċli għal kollha kemm aħna. Ovvjament, hemm dak li nsejjaħlu jiena collateral damage. Il-bieraħ il-bdiewa semgħu leħinhom, ġustament jien nifhem il-karba tagħhom, nifhem l-inkwiet tagħhom, ningrazzja l-Prim Ministru illi mar ikellimhom u jsejħilhom. U jisma' l-karba tagħhom ukoll, jiena wkoll fl-aħħar jiem kelli laqgħat mal-Kunsill Lokali tan-Naxxar fejn insabu llum fejn smajt il-kunsilliera jgħidulna huma x'jaħsbu u nitkellmu nidjalogaw it-triq il-qoddim. Jiena ngħid illi mhux problemi għandna qudiemna imma riżorsi. Il-bidla fil-mentalità però trid issir u rridu nimxu l-koll flimkien għall-ekonomija ċirkulari illi pajjiżi oħra imxew ukoll. Allura innaqsu l-iskart ta' madwarna, nirriċiklawh u nerġgħu nużawh. Ħammur mbagħad għal l-aħħar qasam li huwa l-tibdil fil-klima. Il-Gvern qiegħed jipprepara tajjeb ħafna għal COP26, il-konferenza kbira li ħassir fil-Glasgow illi hemmhekk ukoll se jkun hemm deċiżjonijiet importanti. Pajjiżna nafu illi iddikjara emerġenza bħalma għamlu pajjiżi oħrajn fuq tibdil fil-klima, imma nħoss li l-Maltin illum għadhom ma jafux tfisser il-bidla fil-klima, x'impatt se jkollhom u apparti il-mart illi semmew nista' nsemmi jiena ħafna affarijiet oħra, pereżempju il-mart respiratorju illi ħafna Maltin ibatu minnu llum il-ġurnata u jien irċievi 20 ta' emails fil-ġimgħa ta' tfal bażma u ħafna wkoll mart respiratorji li jiġu indirizzati. Il-bdiewa dak li qed jgħixu llum il-ġurnata żmien twil mingħajr xita. Jew inkella l-immigrazzjoni illi mhux ħatonqos imma tiżdied mill-Afrika sforz ukoll tal-miżuri li pajjiżna u pajjiżi oħra ma jeħdux fejn tidħol it-tibdil fil-klima. Mela iva iddikjarajna emerġenza, però hemm bżonn issa naħdmu u nibdew nieħdu azzjonijiet konkreti. Ħbieb jiena għandi l-enerġija biex flimkien mal-Prim Ministru nibdlu l-pajjiż fil-qasam ambjentali, ningrazzjah tal-appoġġ kbir li rejt lili u rajt minn għandek fl-aħħar ġimgħat għaliex hekk biss nistgħu nibdlu l-affarijiet ta' madwarna. Fuq kollox ma nemminx fil-mentalità fortizza. Jiġifieri jiena rajt diversi stqarrijiet, diversi reazzjonijiet ta' ambjentalisti, għaqdiet ambjentali niltaqa' magħhom kif jafu tajjeb kważi kuljum. L-istedja tiegħi hija li jibqgħu jikkritikawni u jżommuni accountable ta' deċiżjonijiet li nieħdu. Ibqgħu kritikawna sakemm aħna insiru il-moviment ambjentali illi naspiraw illi nkunu. Irrid nara iktar impenn ċiviku fi żmien li ġej minn alkoll, irrid nara it-tranzizzjoni ekoloġika illi t-tfal tagħna qed jitolbuna nagħmlu, irrid nara trasformazzjoni u rivoluzzjoni ambjentali f'pajjiżna billi nkunu pjunieri u mhux reattivi fi żmien li ġej. Naf illi se nsibkom miegħi, nirringrazzjakom tal-appoġġ u tal-ħidma li se jkollna flimkien. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna. Il-Ministru Aron Farrugia nistieden issa lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela.
Grazzi Naxxar, grazzi ta' din il-merħba sabiħa, kemm jien kuntent li qiegħed fostkom. Partit riformista u gvern riformista. Dan hu dak li jiddistingwina. Dan hu dak li dejjem iddistingwina tul dawn l-aħħar snin. Ir-riforma, il-bidla, li ma tibżax tagħmel il-bidla, li tkun kuraġġuż fil-bidliet illi jridu jsiru. Bidliet li jkunu bis-sens, imma bidliet li jkomplu jmexxu l dan il-partit il-qudiem lil dan il-pajjiż il-qudiem. Fuq kollox, l-importanti li tkun fuq in-naħa tajba tal-bidla. Li l-bidliet tagħmilhom għat-tajjeb. Li l-bidliet tagħmilhom biex tkompli tmexxi l-affarijiet il-qudiem. U din il-ġimgħa ilqajt b'sodisfazzjon reazzjoni li ġiet min-naħa tal-oppożizzjoni għal proposta għall-implementazzjoni għax konna diġà bdejna nimplementaw. Il-weda illi ilna tant inħampqu fuqha, weda li jiena tant konvint minna, anke jekk fil-bidu kont xi ftit ċettiku dwarha. L-importanza li ndaħlu l-bidla ta' aktar parteċipazzjoni tan-nisa fil-Parlament tagħna. Insemmi nisa ngħidha llum. Jafa da pitada niġu f'sitwazzjoni fejn ikollna noħolqu mekkaniżmu fejn jindaħlu aktar irġiel fil-Parlament. Imma r-realtà illi ilha waħda konsistenti f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 50 sena hi li fil-Parlament tagħna fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż m'għandniex biżżejjed parteċipazzjoni ta' nisa. Ir-raġunijiet jistgħu ikunu diversi. Ir-realtà hija waħda u hija dik. Li tul is-snin kien hemm snin fejn telgħu ftit in-numri, snin fejn reġgħu niżlu l-isfel, però konsistentement baxxi. Din hija xi ħaġa illi ma nistgħux naċċettawha iżjed. U għalhekk konna fuq quddiem li mexxejna l quddiem din l-idea minkejja li kien hemm xettiċiżmu minn kellu dubji ġenwini illi tista' tolqot il-mod kif jaħdem il-proċess demokratiku. Ma spjegajna, komplejna nimbuttaw din il-proposta u fl-aħħar wara tant xhur ġibna wkoll l-oppożizzjoni li qed tgħid kellkom raġun. U għalhekk din il-weda li għamela Dr. Joseph Muscat qabli u li wetta jiena wkoll li sal-elezzjoni ġenerali li jmiss ikollna fis-seħħ mekkaniżmu li jiżgura li jekk ikun hemm sess anqas rappreżentat fil-Parlament tagħna, ġifieri jkollok sess li jġib 40% anqas mis-sess ieħor jiskatta dan il-mekkaniżmu il-ġdid li permezz tiegħu se jiżdiedu numru ta' siġġijiet li jingħataw lis-sess lanqas rappreżentat biex noħolqu iżjed bilanċ fil-Parlament tagħna. Wieħed mid-dispjaċiri ewlenin li kelli meta ħtart il-kabinett li ma kienx hemm biżżejjed nisa fil-grupp parlamentari tagħna li minnhom stajt naħtar aktar membri fl-eżekuttiv. Li kien hemm kont inżid ir-rappreżentanza tan-nisa fl-eżekuttiv tagħna fil-kabinett tagħna. Mhux se jibqa' iżjed dispjaċir dak. Minn wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss irid ikollna dak il-mekkaniżmu fis-seħħ li jkun ħadem biex inkunu nistgħu nażlu iżjed, kollna iżjed nisa fil-kabinett tagħna. Għaliex ir-realtà turi illi kull fejn kien hemm iżjed nisa l-affarijiet imxew aħjar. Ma ngħidux biss għall-Parlament, ngħidu wkoll għal kull sfera fil-ħajja pubblika. Dawn huma l-isfidi li għandna qudiemna, dawn huma sfidi li aħna biss għandna l-kuraġġ illi rresquhom il-qudiem. Dawn huma challenges il-ġodda, challenges ta' pajjiżna li jrid ikollna l-kuraġġ illi naffrontawhom, aħna ma nsegwux. Wilid, għalhekk aħna mexxejja ta' dan il-pajjiż, mexxejja flimkien magħkom. Ma qadniex nistennew l-oppożizzjoni kieku bqajna ma minna xejn. Kieku qadna nisimgħu mid-dubji li smajna mingħand l-oppożizzjoni u rridu ħaġa u rridu oħra, aħna konna determinati. Determinati li nibqgħu mixjin il-qudiem, determinati b'viżjoni ċara. Jien l-ewwel wieħed minkejja li kont naf li kellna bżonn iż-żewġ terzi tal-Kamra li se nibqgħu għaddejjin f'din ir-riforma. Li se nibqgħu għaddejjin. U jidher li wasalna. Aħna se nibqgħu nimbuttaw. Edward tibqa' aħdem flimkien ma' Rozjen qed tagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna, ejja ħanibqgħu nimbuttaw dawn ir-riformi l qudiem. Riformi li jiddistingwuna. Din il-ġimgħa kelli l-privileġġ li f'waħda mill-laqat iltqajt mal-Kumitat Konsultattiv tad Drittijiet LGBT f'waħda mid-diversi laqat li qegħdin nagħmlu b'mod konsistenti għaliex vera għadna sentejn u nofs il-bot minn elezzjoni ġenerali, imma qegħdin naħdmu
daqs li qegħdin f'kampanja elettorali, niltaqgħu ma' kulħadd, nisimgħu lil kulħadd, nieħdu on board il-bidliet li qegħdin jiġu suġġeriti lilna. U f'din il-laqa li kellna mal-Kunsill Konsultattiv, spjegawna kemm kienu kburin bil-bidliet li flimkien għamilna f'daw l-aħħar snin fil-qasam ta' drittijiet ċivili, qasam tant importanti. Importanti għaliex ifisser bidla fil-ħajja ta' ħafna u ħafna nies. Bidliet fl-aktar affarijiet sensittivi, fid-dbatijiet siekta li jkunu għaddejjin minnhom ħafna nies, illi jekk tinjorhom, jekk titkellem bil-lingwa ta' għax huma minoranzi, twarrabhom, tħallihom fil-ġemp u tħallihom fis-sofferenza. Dak mhuwiex il-Gvern Laburista. Il-Gvern Laburista lest illi jkollu kritika imma li jindirizza l-bżonnijiet tal-minoranzi. Għax dik hija l-ġustizzja soċjali, dik hija r-ruħ anzi soċjali, li aħna nemnu fir-ruħ soċjali, li nemnu fid-drittijiet tal-minoranzi, li nemnu li kulħadd ħaqqu id-dinjità tiegħu. U f'waħda mid-diversi suġġetti li ddiskutejna f'din il-laqa, intmiss mill-ġdid is-suġġett tal-prostituzzjoni. Tgħidu li fuq il-prostituzzjoni se titkellem illum, illi nitkellem xhur fuq dan is-suġġett. Weġa' li esperjenzajta fil-ħidma tiegħi bħala avukat fejn iddefendejt nisa u irġiel illi ikollhom background ta' problemi soċjali illi ma tisimgħux u ma tgħixux magħhom diffiċli temnu. Problemi ta' abbuż ta' droga minn 12-il sena. Minn 11-il sena. Li jduqu d-dinja tal-prostituzzjoni minn 12-il sena għax ma jkollhomx għażla oħra, għax ma jafux dinja differenti, għax ma jafux realtà differenti. Għax forsi kellhom il-ommhom, jew lil missierhom f'dik id-dinja. Mhux forsi ħafna drabi jekk ikun, għax għandhom il-problema ta' droga. Daw realtajiet li ħassejt u missejt magħhom tul is-snin. U li sal-lum bqajna ma ndirizzajnihomx. Batna prostituti l-ħabs. Dawk huma realtajiet. Mela flok għenna lil min kien għaddej minn dal-problemi soċjali kbar, tfajnihom il-ħabs. Dawn huma realtajiet li missejna magħhom wexnihom. Insemmi każ wieħed. Kienu għaddew lil Caritas, għaqda li tant qed tagħmel xogħol tajjeb f'dan il-pajjiż. Fej persuna, mara, tingħata 2 sentenzi f'ġurnata, waħda minnhom 9 xhur priġunerija. U kellha tifla. U kienet fi proċess ta' riforma, u ta' riforma serja. Imma marret 9 xhur ħabs. Bdiet ukoll fil-prostituzzjoni ta' 12-il sena. Ma tafx dinja aħjar. U batni għal-ħabs. U din responsabbiltà tagħna bħala soċjetà li għadna siekta. F'ironija li qatt ma stajt nifhimha li jkollok il-klient li jmur ma' prostituta u ma jeħel xejn, mhux reat, u l-prostituta għandha l-priġunerija. Dawk huma realtajiet f'pajjiżna li sal-lum u sal-lum għadna naċċettawhom. Min għada maħnis se naċċettawhom iżjed. Maħnis se naċċettawhom iżjed. U din hija bidla waħda mill-bidliet li flimkien Medward u Marosjen se mmexxu l-qudiem li l-prostituzzjoni f'pajjiżna tiġi dekriminalizzata, ma tibqax aktar reat f'pajjiżna biex nindirizzaw din l-inġustizzja. Irrid ikollna l-kuraġġ li nagħmluhom dawn il-bidliet. Għaliex ma nistgħux inħallu iżjed nies ibatu. Mhux biss li nneħħu l-prostituzzjoni mir-reat, imma li flimkien magħha noħolqu programm ukoll biex ngħinu l-persuni li waqgħu fil-problema biex ikunu jistgħu joħorġu minnha, ikunu jistgħu ifittxu futur aħjar u dawk huma l-ambizzjonijiet tagħna. Aħna nitkellmu fuq l-ekonomija, nitkellmu fuq it-tmexxija f'livell għoli fil-pajjiż, imma ninżlu wkoll fil-livell il-baxx. U dan huwa d-dover ta' gvern bruħ soċjali, bruħ soċjalista li jifhem lil kulħadd, li jindirizza l-bżonnijiet ta' kulħadd u li jkompli dejjem ħares il-qudiem biex ibiddel nagħmlu żbalji wkoll minn dawk li żbalji wieħed jitgħallem, però dejjem nimxu il-qudiem. Imma nistgħu nagħmlu dan il-bidliet għaliex aħna gvern li hu sensittiv. Sensittiv għal bżonnijiet tan-nies. Sensittiv għad-dbatijiet li għaddu minnhom in-nies. U kif semma tajjeb Aron il-bieraħ kellna sitwazzjoni li żviluppat fis-sigħat ta' filgħodu ta' bdiewa illi rinfaċċati b'sitwazzjoni fejn jista' jkun hemm it-teħid tal-għelieqi tagħhom għamlu protesta li kienet waħda spontanja u tifhem il-weġa tagħhom. Tifhem ir-realtà li għandna kif semma tajjeb Aron ta' skart tal-mod kif se nindirizzaw il-problema tal-iskart, problema li mhijiex tagħna ma' problema li hija tad-dinja kollha, imma problema li tiġi indirizzata u rridu nindirizzaw mhux biss illum, imma rridu nindirizzaw ukoll għas-snin li ġejjin, imma għandek ir-realtà ta' bdiewa
li diġà jaħdmu f'kuntest li huwa diffiċli ħafna, hija realtà min jaf kif taħdem id-dinja tal-bidja f'Malta, hija diffiċli, għandhom kuntest diffiċli li jaħdmu fih minħabba d-daqs ta' pajjiżna, minħabba l-eliq iżgħar ta' pajjiżna, minħabba l-kompetizzjoni li għandhom bi prodott agrikolu li jiġi minn barra il-pajjiż fejn għandhom l-economies of scale jistgħu jikkompetu iżjed minnha, mela diġà għandek dak il-kuntest diffiċli u għandek din ir-realtà l-oħra. Sallum soluzzjoni għall problema tagħhom qatt m'għandniex. Però nżilna magħhom, mhux għadna naraw minn Facebook x'qed jiżviluppa, mort hemmhekk fil-post. U tara il-ġenwinità tagħhom. Ma kienux qegħdin, ħadd minnhom ma kien qed jipprotesta għax irid jagħmel xi ħsara għal xi ħadd. Tara l-ġenwinità. Ta' nies li ġenwinament muġuha b'dak illi jista' jiġri lilhom. Ma waqafniex sal-bieraħ, ma waqafniex illi dħalna fl-impjant, ma waqafniex illi irkibna fl-imkien mal-bdiewa fil-vetturi tagħhom u rewna l-eliqi tagħhom. Għada filgħodu il-ġurnata se tisbaħ billi nkomplu billi stedint li l-bdiewa li jiġu għandna, nkomplu nitkellmu u jekk hemm bżonn nerġgħu immorru aħna għandhom, sakemm nilħqu soluzzjoni li tkun waħda aċċettabbli għal kulħadd. Dan hu l-mod kif jaħdem gvern li jħobb lin-nies. Dik li tiddistingwina, li nħobbu lin-nies, li nħobbu liż-żgħir, li nħobbu lill-batut, li nħobbu lill-fqir, li nħobbu lil kulħadd, li nħobbu lil kulħadd. U bidliet tifhem illi jridu jsiru. Kif tkellimt fil-bidu, minn ma jibdilx jissogra li jaqaf lir-rilevanza. U aħna gvern li bqajna rilevanti u bqajna b'saħħitna minkejja lilna mill-2013 issa fil-gvern bqajna b'saħħitna elettoralment b'mod konsistenti għax bqajna nagħmlu dawn il-bidliet. Bidliet fuq livell ta' pajjiż. U għamilna f'dawn l-aħħar 6 ġimgħat bidliet sostanzjali fuq livell ta' pajjiż u intom tajtuni l-fiduċja biex nagħmel bidliet. Ma tajtunix il-fiduċja tagħkom biex inħallu kollox kif kien. Kellna ħafna tajjeb, ħafna. Jiena gburi li writt legat b'saħħtu ħafna. Ħafna. Però kien hemm bidliet li rridu jsiru. U bdejna sa mill-bidunet, sa mill-ewwel sigħat, sa mill-ewwel ġranet, nagħmlu dawn il-bidliet u fadal ħafna xi jsir, qed naħdmu bis-saħħa biex inkomplu nagħmlu dawn il-bidliet u se nibqgħu għaddejjin b'dawn il-bidliet biex pajjiżna jibqa' wieħed rilevanti, pajjiżna jibqa' wieħed b'saħħtu, pajjiżna jibqa' wieħed li ekonomikament jista' jibqa' miexi il qudiem. Bidliet li jridu jibqgħu jsiru wkoll anke fuq livell ta' partit. Għandna partit b'saħħtu, għandna partit maqut, għandna partit li huwa kumpatt, għandna partit li huwa rilevanti fl-idejat, imma hemm ukoll irridu nibqgħu nagħmlu dan il-proċess ta' riġenerazzjoni, il-proċess ta' ristrutturar li bil-mod kif qed isir fuq livell ta' pajjiż, hekk ukoll f'livell ta' partit irridu nkomplu b'dan il-proċess. Jekk ma tirriġenerax ruħek, jekk ma tibdilx, tissogra li tistaġna. U fil-mument li tistaġna, tibda mixi lura. Aħna rridu nibqgħu nimxin il-qudiem. Għaliex aħna nemmnu li d-direzzjoni tibqa' waħda b'saħħitha il-qudiem. U biex timxi l-qudiem trid tagħmel bidliet. Bidliet li jkunu sottili, bidliet mingħajr terremoti, bidliet fuq kollox fejn ma tweġġa' lil ħadd. Għax kulħadd huwa rilevanti. Kulħadd għandu ħafna x'joffri u bl-istess mod kif għamilna l-bidla fuq livell ta' kabinet, fil-livell ta' dekasteri, ħadd ma twarrab, ħadd ma ntrema. It-talent ta' kulħadd ġie utilizzat. Min qabel kellu talent li qed jiġi utilizzat ferja, min illum għandu talent li qed jiġi utilizzat ferja oħra, u dak huwa l-mod kif tmexxi partit, kif tmexxi pajjiż li tifhem li kulħadd huwa rilevanti, li kulħadd għandu ħafna talent x'joffri. U nemmen ukoll li dak huwa li jiddistingwina mill-partit avversarju tagħna, mill-oppożizzjoni, li fil-waqt li huma medijin fil-ġlied intern, ġlied li dejjem tiela, aktar isir intens, aktar ma jgħaddi żmien, aħna niffokaw kif se nkomplu dejjem naqdu u nżommu dan il-partit maqut. L-għaqda. L-importanza tal-għaqda.
kruċjali. Kruċjali biex jibqa' jkollna pajjiż b'saħħtu, pajjiż li jgawdi l-fiduċja tan-nies, partit illi jibqa' dejjem iffukat fuq il-ħidma, ħidma ambizzjuża, fadal 2 sentejn u nofs għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, 2 sentejn u nofs jistgħu jidhru twal, 2 sentejn u nofs fil-fatt mhumiex żmien daqstant twil, rridu nkunu iffukati fuq il-livell ta' ħidma tal-gvern, fuq livell ta' partit, nkunu preparati dejjem dak huwa li jiddistingwina, li nkunu dejjem ippreparati, ffukati, konċentrati fuq il-ħidma. U għalhekk illi jiena nitbissem meta din il-ġimgħa rajt f'xi sezzjoni tal-medja u qed narġa' naqra dalgħodu illi tkeċċa Randolph De Battista u nibda ngħid imma jiena qiegħed naqra sew. Ir-Randolph jiena nibda milli nirringrazzjah tal-ħidma tal-ħidma li wettaq bħala kap eżekuttiv ewlieni tal-partit, ħidma illi kien strumentali fiha biex biddel il-mod ta' kif il-partit iħares lejn l-affarijiet, il-mod fost oħrajn kif il-partit qiegħed jiffinanzja l-operat tiegħu bl-użu tal-proprjetajiet tal-partit. U sinċerament, nirringrazzjah għax kien strumentali, naf kemm ħadem b'mod dedikat. U jiena lija ma nqisux dan bħala kapitolu magħluq għal Randolph, imma nqisu l-bidu ta' avventura ġdida għalih anke fih dan il-Partit Laburista. U nħares il-qudiem illi flimkien miegħu inkomplu naħdmu flimkien biex insaħħu lil dan il-partit. Inwedu wkoll u tkellimna wkoll li se jkollu rwol ċentrali fil-ħidma tal-Partit Laburista, mhux biss illum, imma wkoll fi żmien li ġej għall-kampanja elettorali li jmiss se jkollu rwol ċentrali, rwol li se jkollu l-fiduċja sħiħa tiegħi u tat-tim kollu tagħna. Għax dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. Dawk in-nies li ħadmu tant tal-Partit Laburista irridu jibqgħu flimkien, niġbdu ħabel wieħed biex inkomplu mmexxu flimkien lil dan il-partit il-qudiem, partit li tantana. Tantana, partit li l-iktar mument forsi li rrealizzajt kemm huwa b'saħħtu kien f'dawn l-aħħar ġimgħat ta' qabel Jannar fejn il-kol tafu jidher illum li jisu għadda ħafna żmien għax illum l-affarijiet tant ikkalmaw, tant għandna stabilità, tant għandna serħan il-moħħ, imma kemm kien importanti il-partit f'dawk il-ġimgħat. Kemm kien importanti ir-rwol li lab il-partit biex anke l-pajjiż baqa' stabbli. Mhux biss il-partit li baqa' maqut u stabbli, imma l-mod kif il-partit ġab ruħu f'mument fejn il-partit se tanqasam. Se tanqasam f'mitbiċċa. Ħriġna b'saħħitna iżjed minn qatt qabel. U għalhekk id-diskors ta' min ikollu interess li jxerred ċertu diċeriji għax in-nies tiegħi u n-nies ta' dak u n-nies ta' dak. Intom kollha id-nies tiegħi. Kollha bla ebda distinzjoni. Anzi, nitkellem iżjed minn hekk. Li fil-kappell ta' Prim Ministru il-pajjiż kollu huma n-nies tiegħi. Għaliex ma nistgħux nitkellmu iżjed aħna dwar politika ta' blu, politika tal-aħmar, imma nitkellmu biss dwar politika li taqadna bħala pajjiż wieħed. Taqadna f'għaqda nazzjonali, taqadna f'dak kollu li jġibna flimkien inwarbu dak illi jifridna u naħdmu flimkien għal dak illi jaqadna. Qed nara lil George Azzopardi hawnhekk insellimlek George. Nawguralek fil-ħidma kbira tiegħek. Fittex f'Randolph spalla ta' bniedem li jista' jagħtik ħafna mill-ħafna li jagħmelu. Nittama li se tkunu qegħdin taħdmu flimkien, konvint li jekk se tkunu qegħdin tagħmlu. Ħalli nżommu b'saħħitna din l-għaqda li tant iddistingwina. L-għaqda li llum qed tissarraf f'tant feel good factor fil-pajjiż. Qed tarawh u qed tħossuh u qed tesperjenzawh jien nisma'.
komunità tan-negozju nutara li jkellmuni, negozjanti li jkellmuni, l-konvenji kif reġgħu bdew tilajn jiżdiedu jgħidulek minn ġimgħa l ġimgħa il-konvenji kif qed jerġgħu jiżdiedu. Il-kuntratti ta' bejħ u xiri ta' proprjetà kif qed jerġgħu jiżdiedu. Il-bejħ fil-ħwienet kif qed jerġa' jissaħħaħ. Tieħu tagħmel tant kuraġġ, tant tieħu sodisfazzjon minn dawn l-aħbarijiet sbieħ illi tisma' dak illi rridu aħna bħala pajjiż. Il-kuraġġ tan-negozjanti tagħna fin-negozjanti tagħna, il-kuraġġ fil-konsumaturi illi jemnu illi dan il-pajjiż għandu żmien sabiħ ħafna ġej għalih. U dak huwa l-bilanċ illi jrid joffri dan il-gvern. Aron tkellem ħafna fuq l-aspett ambjentali. Aspett li huwa kruċjali għal pajjiżna. Jien ġej minn qasam ftit differenti, ġej minn qasam fejn ħdimt għal tant snin fl-awtorità tal-ippjanar u konvint fil-importanza tal-bini, tal-iżvilupp, tal-kostruzzjoni f'pajjiżna u hemm fejn nibbilanċjaw il-xulxin. Però li hu żgur huwa illi l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna, l-iżvilupp tal-proprjetà f'pajjiżna, l-iżvilupp tal-kostruzzjoni mhux se jkun ħaruf tas-sagrifiċċju għall-ambjent, bħalma l-ambjent mhux se jkun ħaruf tas-sagrifiċċju tal-iżvilupp. Dak huwa l-bilanċ tant importanti li wieħed irid joħloq. U għalhekk li jiena nibgħat dan il-messaġġ illi llum hemm gvern li jemmen fl-importanza ta' dan il-messaġġ se nkunu qegħdin nagħtu kull opportunità lill-investituri f'pajjiżna biex jibqgħu jinvestu bis-saħħa, investiment illi ġej minn barra, investiment lokali, se nkunu gvern, qegħdin gvern u ħanibqgħu nkunu gvern li huwa pro-market, ġifieri gvern illi huwa favur is-suq, favur l-iżviluppatur, favur in-negozjant, imma wkoll favur ix-xerrej. Dak ifisser li wkoll li aħna gvern pro-business. Tant importanti dan il-messaġġ. Fl-aħħar mill-aħħar hija l-ekonomija li tmexxi kollox il quddiem. U l-ekonomija timxi bil-fiduċja li jkun hemm fin-negozji tagħna. Bil-fiduċja li hemm fin-negozjanti ewlenin f'pajjiżna li jridu jsibu kull opportunità miftuħa ta' gvern li jkun qed jikkopera magħhom li jtihom kull opportunità li jimxu l quddiem biex inkunu nistgħu inżommu l-ekonomija b'saħħitha f'pajjiżna. Ekonomija li mbagħad tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies tagħna. Għaliex inutli li jkollok ekonomija tal-istatistika. L-istatistika tafu jgħidu ċifri għalu ċifri li ħarġu din il-ġimgħa b'saħħitha ħafna. Għandna tkabbir ekonomiku illi huwa għal diversi drabi iżjed minn dak li għandna fiż-żona euro. Dak huwa xi ħaġa li timlina b'kuraġġ. Ekonomija li hija waħda b'saħħitha b'mod konsistenti. Imma inutli nitkellmu biss fuq statistika, inutli nitkellmu fuq ċifri biss, irridu nitkellmu wkoll mbagħad fuq kif dak iċ-ċifri se jissarfu fit-tqassim tal-ġid, fuq kif dak il-ġid se jinżel l-isfel, fuq kif dak il-ġid se jinħoloq mill-komunità tan-negozju tagħna, imma kif se jilħaq ukoll id-diversi saffi tas-soċjetà tagħna. U għalhekk illi nħarsu l-qudiem b'din l-enerġija, b'din il-grinta, gburi bi grupp parlamentari u b'kabinett illi tant qiegħed jaħdem b'mod b'saħħtu, tant qiegħed iressaq il-qudiem inizjattivi ġodda, proposti ġodda, u din hija dik xi ħaġa li tant tagħmillek kuraġġ li tibqa' taħdem bis-saħħa, li tibqa' taħdem aħna m'hemmx tnejn u tlieta u sibtu ħadd, naħdmu kuljum f'kull ħin tal-ġurnata. Għax hekk fdati mill-poplu biex nagħmlu. Fuq kollox naħdmu f'qafas ta' serjetà. Dik is-serjetà li jiena konvint li ġabet din l-istabilità u s-serħan il-moħħ f'pajjiżna fi żmien daqstant qasir. Għaliex in-nies jafu li aħna gvern serju li l-affarijiet nagħmluhom b'serjetà. Kellna diversi affarijiet li bagħatna messaġġ ċar f'dawn l-aħħar ġranet tal-mod kif isiru l-affarijiet bla ma noqogħdu nisimgħu u nagħtu każ populiżmu li għandna ġej min-naħa tal-oppożizzjoni, għandna kap tal-oppożizzjoni, qed nerġa' nisma' l-messaġġ tiegħu ħassru d-dil tal-isptarijiet, waqqgħu kisru farku. Jien aħna naħdmu b'mod differenti. Aħna nafu li hemm din il-kwistjoni qed nirreferi għall kwistjoni ta' Stewart li għandhom imexxu uħud mill-isptarijiet f'pajjiżna. Dħalna f'din il-kwistjoni, kont ħabbart numru ta' ġimgħat ilu illi waqqafna kumitat biex janalizza il-kuntratti kollha li hemm ma' Stewart, analizzajna il-kuntratti li hemm
ma' Stewart. Rajna wkoll fejn hemm tajjeb u hemm tajjeb f'dawn il-kuntratti u hemm ħafna tajjeb f'dawn il-kuntratti, inkluż id-direzzjoni illi qegħdin imexxu l qudiem dawn il-kuntratti, hemm ukoll aspetti li ma ssodisfawnix. U għal daqstant deċiżjoni li ħadna bħala gvern f'din il-ġimgħa wara li ħadna stock take sħiħ tas-sitwazzjoni wara li llum għandna l-fatti kollha illi nafuhom, għandna viżjoni ċara, għandna direzzjoni ċara fejn iridu mmorru, u l-ewwel deċiżjoni li ħadna din il-ġimgħa kienet deċiżjoni li jiena nemmen turi s-serjetà ta' dan il-gvern. L-ewwel deċiżjoni li ħadna kienet illi Stewart min-naħa tagħhom iridu jonoraw, iridu jobdu u jimxu iridu jobdu il-kundizzjonijiet kollha illi bihom huma marbutin. Minn hemm il-qudiem nkunu nistgħu npoġġu madwar il-mejda u niddiskutu. Dak huwa l-mod kif jimxi gvern serju. U dak huwa l-messaġġ illi jien flimkien mal-bqija ta' sħabi se nibqgħu nibatu b'mod konsistenti f'kull deċiżjoni li beħsibna nkomplu nieħdu fil-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin li dan huwa gvern serju, li dan huwa gvern li jipproteġi l-interess tal-pajjiż, dan huwa gvern iffukat, dan huwa gvern li jaf fejn sejjer, dan huwa gvern li għandu viżjoni li hija ċara ħafna fuq din il-kwistjoni, fuq kwistjonijiet oħra li għad irridu nibqgħu nidħlu fihom, però ma nitkellmux bil-populiżmu. Għaliex faċli li tkun populist u jien kien ikun faċli għalija forsi stajt inkun iktar persuna populista. U ngħid jiena qatt ma kont involut ħa noħorġu minn dawn id-deals u nimxu l quddiem. Il-affarijiet ma jsirux hekk. Għaliex tittifhem illi meta inti qed tmexxi pajjiż għandek responsabbiltajiet diversi li tittarhom flimkien b'mod holistiku u mbagħad tieħu id-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn, mhux b'mod populist, b'mod li jagħmel sens għas-saħħa tal-pazjenti tagħna, l-aqwa saħħa tal-pazjenti tagħna, b'mod li jagħmel sens ekonomiku għall-pajjiż, b'mod li ma titfax lill-pajjiż f'xi piż finanzjarju bla bżonn, dak huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. Dak. Ma titfax il-problemi taħt it-tapit. Tgħid hemm problema, tgħid hemm realtà anzi aktar milli problema, u li aħna jkollna l-kuraġġ illi naffrontawhom. Bekk tajtuna l-fiduċja tagħkom. Fiduċja li nittama li qegħdin irrodduha f'ħafna ħidma li ma tistax tieqaf, ħidma li rridu nibqgħu għaddejjin biha. Nifhem li qed inkun eżiġenti fuq ħafna minn sħabi, però nassikurakom li kulħadd qiegħed jiġbed ħabel wieħed, kulħadd qiegħed jaħdem. Gburi b'ħidma ta' grupp parlamentari ta' kabinett li tantu entużjast għal-ħidma. Jien ngħid li f'Jannar li għadda isna għamilna reset tal-mod kif jaħdem il-gvern. Qisu bdejna mill-ġdid, qisu bdejna leġislatura bil-ġdid, bl-entużjażmu b'saħħtu li qed nara mill-grupp parlamentari mill-kabinett minn nies fuq kollox. Entużjażmu tant b'saħħtu ta' nies li qegħdin jaraw gvern b'tant enerġija, b'tant pożittiviżmu, b'tant ħeġġa biex jaħdem għandna ħafna u ħafna ħeġġa biex naħdmu. Ħafna proġetti li rridu mmexxu il-qudiem, l-isfida ambjentali li rridu npoġġu u mmexxu il-qudiem, li nkomplu nżommu l-ekonomija b'saħħitha, mhux sodisfatt, irid iżjed, irid tkabbir ekonomiku iktar b'saħħtu ħankomplu nġibu l-ġid lejn dan il-pajjiż, inkabru l-ġid biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, intejbu l-pagi tan-nies, intejbu l-livell tal-jobs ta' pajjiżna, l-aqwa jobs illi jistgħu jiġu lejn pajjiżna, jkollna biżżejjed Maltin li huma mħarġa biex jagħmlu dawk ix-xogħlijiet biex iva l-Maltin ukoll ikunu jistgħu jagħmlu l-aqwa xogħlijiet li jkunu mħarġa biex jagħmlu dawk ix-xogħlijiet li jkollna budget b'saħħtu, ambizzjoni oħra li jkollna budget li jkun b'saħħtu ħafna, pensjonijiet li jkunu b'saħħithom, pagi b'saħħithom. Dawn huma l-ambizzjonijiet ta' pajjiżna. Il-viżjoni li jien flimkien ma' sħabi għandna għal pajjiżna. Nibqgħu iffukati flimkien, maqudin flimkien, mingħajrkom aħna maħna xejn. Din hija. Dan huwa l-proġett tagħkom, dan huwa l-proġett tagħna, dan huwa l-proġett ta' partit maqut, ta' partit iffukat, partit li għandu viżjoni ċara, partit li jaf fejn sejjer, partit li jaf il-direzzjoni għal dan il-pajjiż hija il-qudiem,
hija l-fuq, ejjew ħalli flimkien inkomplu naħdmu, ibqgħu appoġġjawna, ibqgħu magħna, ibqgħu warajna, ibqgħu qudiemna ħalli flimkien inkomplu nżommu dan il-partit rebbieħ, pajjiż rebbieħ għall-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nirringrazzjakom. Grazzi. Grazzi ħafna. Il-mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru Dr. Roberta Bela, grazzi lilkom kollha preżenti illum ġewwa n-Naxxar għal darb'oħra nsellem is-segwaċi kollha ta' Facebook Live. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tal-ħadd it-tajjeb il kulħadd. Grazzi.